Napol De Battista minn nofsi għannar ta' din sena direttur tal faċilità Korrettiva ta' Korrin. Għabbenġin, grazzi tal-jaċettajt dil-intervista. Għan it dwar il-fat li jissa l-Facilità Korrettiva għanda direttur full-time. Ma' konni imdorrin, għabel kena mdorin diretturi part-time, diretturi li forsi ma' jiddedikaw xħinom kollu għalawnek. Diġ differenza set se sejkun xolok. Naturalment, l-importanza li diretturi kun full-time evidenti, Għawnekka u ħafna xoll, il-xoll tal-direttur u għaxoll impenjattiv, xoll il-li uħroċ min-liġi, għaw ħafna funzjonijiet il-li liġi t-podġi fuq il-direttur, il-li uħut minnom u għu ma delegabli uħrajn li mumiex, u dana jitlob il-li u ikun full-time ovjament, fil-fattu huwa għafna ktar min-li full-time, ġiviri għu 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 5 job, għu jinqalaw laffarijiet barra mil-ħinijiet, t-tittati istruzzjonijiet, t-tammel ħinijiet għal, u t-tiffaċja problemi kontinwi. Għandek il-problemi ta' kull-jum, un-baħt għandek problemi li jinqalaw bħalma keġiri kena, per eżempju, meta kena il-kustjoni tal-influenza. Illi jinqalaw minn zmin għal-zmin, għawek u post kbir fejn għandek iktar minn 5 metruħ juqodu għawek, għanek jesu għahna jisu villaċ. 5 metruħ over, bħalissa fil-fat, għedin 550 skorruti, Dawn rridu n-iħduħsib n għal-ħtijġijiet kolla taħħum. Minn liċken ħaġa saliktar ħaġa. Ġivimet għanajtek, rridu n-iqkajterjaw għahna għal-likħal taħħum, rridu n-iqkajterjaw għal-ħigġjene taħħum, n-iqkajterjaw għal bżonnijiet jiet taħħum, kol eh, Servizzi li n għaw servizzi li n barra, mill-ħabs, per eżempju fil-kasta ta' servizzi mediċi, konna servizzi li n-għatu għawek, pero servizzi uħra li ma n-istawx għawek u li konna n barra minn għawek għawek natu servizzi edukattivi, servizzi soċiali, għanna firxja kbira ta' servizzi li natu għawek kull-jum. Meta' semmi l-problemi li għalaw kull-jum, xtif ta' problemi u għadhawn, ti' nafti t-ezempi? Għandek problemi, mill-liċken problema ġiviri, li waħda mill-problemi li jgħata kull-jum jgħalikel, per eżempju, jinti t-tiprof di ta' kull-jum u li huwa ta' ċerta kualità, ġiviri, ovvijament, maħnix il-lokanda 5 star ma' imma rridu nofru niprova niprovaw nofru għikell, un-tejbu l-kualità tal li nofru. Fil-fat nistaw najdu, illi nistaw najdu għabbuċna u d li kualità tal li nofru għu tijibet, xafna, u dal Maħniċ kontenti dak li għetnamlu, għamlu, rridu n-tejbu, rridu n-tejbu anka l-kualita ta' kċina, per eżempju li għanna għanna proġet ta' ċina ġdida bħalissa l-istat ta' tag-ċina li kina għawek ma kienx fi stat ta' jiebxen, tull dawn l-akħarxur għamminna l apazzajna biex tellajna l istandard ta' ċina li għamminnija li tkun operational tista taħdem b-mod sodisfaċenti. Kien ħafna affarijiet li kien hemm kien hemm no, no, fl-infrastruttura ta' Ċina, um, l, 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 l standard tal ġene tagħha ma kienx tajjeb, tajjebna però mux biżejjed. Jiġifieri ma b'dan fil-fatt għandna proġett ta' Ċina ġdida li qegħdin għaddejjin bih bħalissa, sottomettejna l-applikazzjonijiet aħna anke mal-Planning Authority, kif ikunna l-go ahead tal-Planning Authority nibdew ix-xogħlijiet maħniġ biħsibna n-dumu uġiviri, li naqtfu kemm jista jkun u maċxu, kemm jista jkun f'dawn il-pjanijiet. Jem problemi li ġili jissemme wanka fil-medja u bil-raġuna, xumma problemi serji, bħal per eżempju id-droga. Naf li kienem kazijiet ta' sejbit ta' droga unek fil-facilita, per eżempju droga kannabis, eroina, kokaina. Dina, ovvjament, mish aċċettabbli Li jisir biex biex dan i evitati għal l ewwel ħadja il-problema ta' droga fil-ħabs Ta' Malta kienet teżisti minn dejjem, ġiviri minn min snin gbar, mux triċenti. Kontenti ta' jiebdan? le, mux. E, barra malta, li teżisti fil-ħabs ta' Malta, teżisti fil ħabs li jazisti fil-dinja, ġiviri il-problema ta' droga, jie part and parcel minn kwalunkwa ħabs. Da' e, set ma' jifessirx li u għaskużab li dan. E, U veru il int man barra tajt ħabskif kif jistajkun tidħol id-droga. Imma fil-verità u hemm ħafna okkazjonijiet fejn ikun hemm lok ta' li tista' tiġi tidħol id-droga illegalment. Per eżempju, innaf meta jiġu l vizitaturi Per għandek il-viżitaturi, għandek diversi postijiet fejn tista' joħorġu ħafna mill priġunieri li joħorġu barra. Għal raġunijiet differenti, l-qorti kuljum, l-isptarijiet, affarijiet oħra, okkazjonijiet oħra fejn il-priġunieri joħorġu barra u jerġgħu jiġu Dawn, tajt li dawn ma jġux, ma jsiru searches, i, ma jisiru serċis fuq kullħat, jisiru testijiet, issa ma tinti li instabu droga. Instabet id-droga, dejjem tinstab id-droga, u hija ħaġa tajba li tinstab id-droga, mi jiex ħaġa negattiva, la, et tinstab, hija tajjeb. L-okkazjonijiet meta’ tinstab fi droga, ġiri id-droga tinstab ġolħabs, u ġiri id-droga tinstab u fos daw l-okkazjonijiet li kanna nka dis-sena. Kanna diversi, il-droga instabet, waqt li edha tiġim daħla fil-ħabs, mela di droga jemmek etna, meta naqbdu jemmek aħna, nkunu etnaqdu il-funzjoni taħna l-aħjar, b-mod l-aħjar. Ma traħiex farissi dawk li qbattu għaftid bis minn kem fil-veritaħu? Jista jkun dan li għattajtint, u għadifiċ li biex t kalkulax ma jista jkun illi aħna, zgur li maqbadnix kollox. U għalix, għax aħna namlu t-testijiet tal-jurin testing fuq il-prigjonieri u jirriżultanna li jkunu pozitif min uħut minnom, meta jirriżulta li jkunu pozitiv jiena taw il-punishment skont il-regolamenti. Ma li nistanajt, per eżempju, li min l-2009 sal-lum, aħna four times as much zdiedu il-numru ta' testijiet fuq il-prigjonieri, ġviri għak għabel kien iżiru 250 fl-2009, il-lum namlu iktar minn

Tajba ma li kollok xraħta li għattissib għafna pozitiv, imma ħna muxet namlu, ħna il-targit jaw nis li jammi ċans li insibu għan pozitiv. Għaxin kella nkun għedin li tqubina nfusta. Nafu kod li għan problemi uħra bħal per eżempju il-prezenza ta' li maħħom kulturi differenti. Daw kif għet ikunu integrati ġodin il-faċħi? Eħ, problema u problema uħut minnom ma jħol uħx problemi, għal-kem down deep inside dejjem għati għom differenti, u diffiċli però pero għandek għandek ċerti individwi, individwi għaktar mill-li nazjonali tajiet illi u problemi. Um, aħna niprufaw nufru kem jistajkun um, zvok għal-kultura taħħom. Per-exempju, jekna jdu il-musulmani, aħna għanna Ee, moskeja u jekk għal-Musulmani għanna post li għandhom jużaw bħala moskeja. Bħal manna kappella li jużaw il-Kattoliċi, għanna moskeja li jużaw il-Prigi. Għandek <gaffna musulmaniyah> element, għandek ammont and sostanzjali ta' Musulmani. Għaw um, jekk għanna mal-40% li juma barranin. Għanna okay. fil-facilita. 40% li mumiex maltin. Ġibiri, jem ammont sostanzjali minnom li juma Musulmani. Allora għandhom nofrulhom is om tal-Moskeja, nofrulhom is om il jiġi li jieġi l-imam u jkun meta bżonn, jemżon. Um, Fil-żminijiet per eżempju ta' Ramadan namlu exceptions għal-dawk al li huma musulmani fil-ħinijiet tal-ikel taħħom, fil-mottat t-tisjir li jisajru anka ftaq il-jum meta ma ta' il-menu tal li ikun ċina, li mu ma' jikluħx normalment il-musulmani, aħna jkollum opportunità li jisajru ħaġa differenti għal-jum. Ah, L-Maltin nah, toleranti? Iħi, e, iħi, Tolerant. nah, ma, ma, problemi, S'issa s saħat ma kena problemi bayin, bayin Emma, Emma ta' dat-tib. u incidenti kultanta, mux ma jħenħħol u ġġivjiri bejn Maltin u barranin, imma mux għax kawza ta' religjoni ġġivjiri, mux jew kawza li ħax barranin, kawza li jikunem xi individu li jikunet joħlo Mizmin għal-zmin jisemmawu kolġi l-kustanzi uħra bħal inmatz juma trans. Daw kif t-kejterja għaw? nipruvaw n għal-dawn il-lum il-polisi tal-ħabs hija ħafna ktar miftuħa mill-li kienet forsi fil-passat mux daqseq riċenti ta' ġviri l-polisi bidit bidel. pero l-lum għanna polisi iktar ħafna tolleranti, toleranti, mux toleranti, għanse ċaqqas tolleranti, toleranti, illi għanna nakkomodaw eħtiġijiet taħħu. Niprovaw intu n-nisum għanna jena n per eżempju interes personali fil-kustjoni taħħu, ġviri trans, Nkellimuħum kull ma ta' jkun jemżon għanna servizzi l-intuħum għanka servizzi tal-psikologi il-li għawek il naraw il-li kollum iħtijġijiet taħħum. Catered for, naturalment, problemi jibqa dejjem ħatma għawek u għaxabsum bad fl-akħar mill-akħar jibqa element ta' problemi dejjem. Pero għahna n-naqsu jista' jkun il-problemi u d li kollu bħalissa għanna għanna xie seba. Seba. Numru. <coughs> um, da Dakollu li għedin nsemmu daw kontesti differenti, ovvjament, treat staff biex kull darba t-kateri għal daw realtaj differenti f'dan l-ekkim seja villaċ zejt. <coughs> Allura, xedin namu, jirri għaw uffiċjali li għu għarġa bizzejet dinja sfida li għetta faċja u kol? Ja, <coughs> yeah, yeah, sfida kbira. Għanna um, nuqqas kbira ta' fin-numru tal-uffiċjali, li għal-kem f'dal-ħar s-sentejt li jeta s-sarużewċ rekrutaġi, ċveri, xorta għadbaqa nuqqas sostanzjali ta' uffiċjali korrettivi. Fl-iktar grad bax, feġġveri, emmek għanna nuqqas gbir. Bħalissa issa as we speak, fil-fatta d-dej rekrutaċi U il-ħsieb huwa li li kmieni jessena d-dihla e konna rekrutaċi. Nikkalkula, jiena nikkalkula li madwar mija uħra għanna bżon, nimma jek kon nix rekrutaċ ta' daqsek nix f'daqqa, jja xieħħaġu uħra xaħna rridu jisu kollox fil perspettiva tal-pajis. U xie Forsi għax over the years ma kajta rijad bizzej jira bżon nijiet li kienaw. Rridu nikkalkula wkoll kollu nżomnu li is servizzi qed jizdijdu kull jum il-servizzi li qed nofru, qed nofru servizzi ġodda kull jum. Ma kull servizz li nżidu, suppost ikun hemm iżieda fl-istaff. Jiġifieri għax is huwa parti irid mill staff Jekk mhux mill-istaff, jekk ma jingħatax mill-istaff, għax aħna nkanatu servizzi permezz ta' NGOs. Issa barra l-istaff korrettiv aħna għandna l-istaff professjonali, l psikologi il-social workers, il-care plan coordinators. Dawn huma kollha nies illi bħalissa anka as we speak, għanna għamminna rekrutaċ riċentement u għedin rekrutaw bħalissa. Għivri għanna applikazzjonijiet miftuħin għal care plan coordinators, għanna applikazzjonijiet miftuħin għal għedin um, naħdmu biex indaħlu psychology assistance bħalissa, għanna fil-lista li għedin rekrutaw. Għivri e, għanna applikazzjonijiet daħlin kontinuament stigma stigmam għax korridin? Eħħew, n-si budax diffikulta biex n-rakluta uħħaf nadrabi, pero, un-bad, strangely enough, jow mux strangely għanzi, min jieġi għawek, ma jitlaġ. Għivjeri, ma jikon n turnover għawek, ma tanċan na turnover tal-staff, kem bħala fil-staff korrettif, għivjeri biex najdu għat tal-uniformi, u għan kħaf li-staff pajzan, għivjeri, professionals, U anka l fis ċivilian staff, għanna numru ta' ċivilian staff għanna li għamlu xoħl importanti għafna, ġifiri fl-HR, per eżempju, fil-finance, department, u f'daw l-affarijiet. Daw, għal-kem, għal-bidu kullħat t-kun xettiku, um, meta jibdawek, meta jieġi għawek, pero fil-verita' kullħat jibqawek, mbati zibu il-realtà hija differenti minn dak li kunu għazbu għuma. <argħ> tħalt bħala direttur pjuttost minn għaj daq ta' trombi, ġewa għajna id Ma tanċin għu għapen daq trombi. Kif għu għallin saqsik, li t-iksep minn kem għaddu me servi bħala direttur, xinu l-għana xarit jgħak li ma' proġetti t-iċtiq tara li kem id t l-għana xarit jgħal li nara l-facilita vera t konvertita f korrettiva. Mijiex bħalissa? Mijiex bħalissa. Ila t-sejjaħ korrettiva għal snin t-għal, Pero għadna maħniċ naqdu l-funzjoni ta' faċilita korrettiva kif nishti għajjen għallan anqas Mux minniċ naħjt li maħniċ naħmlu passi, ma' minniċ passi f'dik id-direzzjoni għamminna u għamminna passi li tista' t'isom sostanzjali. Pero minniċ kontent bil-situazzjoni bil bil kif s-sibtajjen u bil-sit. Jon illi nkunu għedin naqdu l-funzjoni verament illi għahna minniċ kien l-inmejt nkunu għedin naħmlu l-pjan tal-kura il-pjan ta' dak li għandu bżon fil-servizzi e, kolla, fil-qosma kolla tijaw, iġifiri ma ta' etnajt fil-qosma kolla, iġifiri fil-qosma ta' riabilitazzjoni minn min, min, e, vizzi li jistaj kollu, fil-qosma edukattivi, iħtiġijiet edukattivi tijaw, fil-qasam soċjali, ħtiġijiet soċjali tijaw u tal-familja tijaw. Aħna il-facilitat rrit il il-serviz li nofru, il-li metta in-mejt joħroċ. Jekku għajkun e opera maħna, joħroċ minna u differenti. U joħroġ li jkun jista integra fis soċjetà Dak u l aħħari. Jekk aħna ma għedin naqdu dak il-funzjoni, forsi maħni xħanaqdu għaf fil-konfront ta' kull persuna li t-tħolawek, pero rridu naqdu fil-konfront ta' numru kbir.